29 persuna li ġew esposti għal atti ta' suwiċidju li twettqu minn qrabathom jew ħbieb tagħhom fiċċew l-għajnuna professjonali ta' servizz ġdid li tnieda fl-aħħar jiem. Bħalissa l-għaqda mhux governattiva Victim Support Malta bdiet tamministra servizz ġdid bl-isem Spot bil-għan li tagħti l-għajnuna psikoloġika lil persuni li jkunu ġew esposti għal meta persuna tneħħi ħajjitha b'idejha. Tkellimna ma' Karl Grek li huwa wieħed mill-membri ta' din l-għaqda fejn spjegalna li minn barra l-vittma is-suwiċidju jħalli wkoll diversi effetti negattivi fuq dawk l-aktar qrib tiegħu. Meta xi ħadd jagħmel suwiċidju ikun hemm ħafna effetti fuq il-familja u l-ħbieb. Fejn ikun hemm trauma enormi. U l-mewt ta' suwiċidju huwa differenti minn mewt li nqala bħala jkollok xi mart jew għal xi accident. Kiex da il-familja kważi tista' tifhem il-persuna, tista' tilbes iż-żarbun tal-persuna li tista' tifhem x'qed jiġri. Minħabba dan, il-professjonisti tal-Victim Support Malta qegħdin joffru diversi servizzi minn qatt ta' professjonisti tas-saħħa mentali sabiex jassistu lil dawk li jkollhom bżonn. Bħala servizzi noffru support għal ħbieb u l-familji ta' persuna li jagħmel suwiċidju, okay? Ukoll noffru servizz noffru għajnuna għan-nies li esperjenzaw xi ħadd li jipprova jagħmel suwiċidju imma ma rnexxilux, okay? Ukoll għandna ngħinu n-nies li jippruvaw jagħmlu suwiċidju imma ma rnexxilhomx u żammew ma jerġgħux jippruvaw għal 6 xhur. Is-Sur Grek kompla jispjega li huwa stmat li ta' kull sena ikun hemm madwar 29 persuna li twettaq suwiċidju u diversi persuni oħra li ma jirnexxilhomx. Għalhekk huma ħassew ukoll il-bżonn li jgħinu persuni li jkunu ilhom aktar minn 6 xhur ma jippruvaw inneħħu ħajjithom b'idejhom. Kompla jispjega li apparti xogħol brabta ma' din il-pjaga, Victim Support Malta taħdem ukoll ma' dawk li jesperjenzaw trauma oħra bħal vjolenza domestika u stupru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.